tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Insellmulkom u nilqawkom għall-episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Iż-żewġ kelmiet li għażilna għall-programm tal-lum se jfakruna fil-qtates. Fl-ewwel parti tal-programm, Ilona Xiberras se tispjega t-tifsira u l-etimoloġija tal-espressjoni Attus it-toroq. Waqt li fit-tieni parti tal-programm, Ġużi Gatt se jkellimna dwar il-kelma Gid Mejmun, li wkoll għandha rabta ma' tip partikolari ta' Attus. Imma dwar dan niskopru aktar il-qudiem. Il-qtates jiġu mill-istess familja tal-iljun u t-tigri u huma annimali li ilhom snin twal fuq wiċċ id-dinja. Fil-fatt, hemm iddokumentat li iżjed minn 4000 sena ilu fl-Eġittu tal-qedem il-qtates kienu jitqisu għall-lat. Saħansitra min jagħmel att ħażin fuq xi qattus kien jiġi kkastigat sew. Ir-rispett lejhom jidher ukoll mill-fatt li wara mewthom il-qtates kienu jiġu rrumblati fil-ħwawar u f'biċċa drab speċjali, jiġu f'forma ta' mumja u jsirilhom funeral pubbliku. U llum li għadna nrabbu nirrispettaw l-qtates, għalfejn jaħlu huma ma' rasna meta nsemmu l-espressjoni Attus it-toroq. Il-kelma Attus hawn veru qed tirreferi għal qtates jew hija tidwira ta' kelma oħra Maltija. U fuq kollox għalfejn jeħel ma' rasna wkoll it-tork. Interessanti wkoll kemm għandna espressjonijiet fejn jiżeffen it-tork fin-nofs. Dal-fatt m'għandniex nieħduh b'sorpriża għax nafu kemm it-toroq labu parti importanti fil-ġlidiet kontra l-Maltin u kemm tqisu bħala edewwa kattivi fl-istorja ta' pajjiżna. Twilet tork ngħidu meta tiġri xi ħaġa li ma tkunx rari, ngħidu aħna meta tinżel ix-xita u tkun ix-xemx fl-istess ħin għax xemx u xita f'daqqa, rari daqs Musulman li jsir nisrani. Inżeffnuhom ukoll fin-nofs meta naħsbu f'tarbija li tkun għadha ma ġietx magħmda. F'dan il-każ tisma' lil min jgħid li għadha torka. Xejn mi kumplimentuża din l-espressjoni, imma fl-istess waqt tixħed dawl fuq l-importanza tas-sagrament tal-magħmudija f'kuntest nisrani Malti. Espressjoni oħra li għadni nismagħha meta nkun imdawwar ma' nies li jpejpu daqs ċumnija hija ipejjeb daqs tork. Minħabba l-pika ħarxa bejn il-Maltin u t-toroq mhix sorpriża mela li l-frażijiet ħaq it-toroq jew xi toroq trid jew appuntu Attus it-toroq għadhom ħajjin fuq fomm il-Maltin meta nirrabjaw. Tlaqna nisimgħu lil Ilona Xiberras tkellimna fuq l-espressjoni Attus it-toroq. Min jaf kemm il-darba smajna l-espressjoni, speċjalment meta konna żgħar nanna kienet tgħidlu t-toroq x'għamilt, pereżempju Attus it-toroq. U llum se nispjega l-etimoloġija ta' Attus it-toroq fil-fatt. Mela tajjeb li nsemmu l-ewwel ħaġa li t-toroq ma tantx għandhom fama tajba fil-kultura tradizzjonali Maltija minħabba l-assoċjazzjoni tagħhom mal-għadu. Allura t-tork dejjem jiġi deskritt bħala maħmuġ, li beżza, kattif, li waħrax. U fil-fatt anke fil-letteratura bikrija, pereżempju bħal romanzi ta' Giuseppe Muscat ta' Zoppardi f'Ċejlu Tonna u f'Tonni Bajjada, issib ċertu miti, pereżempju li t-toroq huma suwed li ovvjament jiddistanzjaw it-tork minn mal-Malti biex ovvjament ibeduh mill-Malti u jbedu dil-figura tat-tork u jpinġuha kera. Allura, it-toroq dejjem kienu mpinġin f'dan id-dawl negattiv biex niftehmu u dejjem kienu jeħlu ma' ras il-Maltin tant li spiċċaw f'nofs id-da tagħhom u fil-kliem vulgari. Pereżempju biex insemmu espressjoni li ovvjament hija daqsxejn ħafifa, pereżempju it-toroq x'għamilt sewwa. Jiġifieri mill-aspett tat-toroq dik hija l-ispjegazzjoni bażikament. Imma aħna tlaqna mill-punt ta' Attus it-toroq. Iżda dal-Attus kif spiċċa fin-nofs ukoll. Mela, l-ewwel ħaġa rridu nsemmu li Attus tintuża bħala eufemiżmu għal qaddis. U fil-fatt għandek ħafna espressjonijiet pereżempju li ssibhom b'kemm Attus kif ukoll b'qaddis, pereżempju Attus ommok jew qaddis ommok. Ovvjament Attus tintuża biex ittaffi xi ftit mit-tqol tal-kelma qaddis peress li hija kelma sagra. Tajjeb ukoll nsemmu li apparti li tintuża bħala eufemiżmu hemm spjegazzjoni oħra li tmur lura l-ħafna u ħafna snin. Fl-Arbi tintuża kienet naħseb għadha tintuża l-kelma qaddus li tfisser xi ħaġa sagra, referenza għal qaddis. U għalhekk jista' jkun li fil-Malti peress li tiġbaħet lis-sin ta' Attus dawn iż-żewġ termini tħaltu u l-kelliema tal-Malti bdew jużawhom waħda minflok oħra. Tajjeb ukoll nsemmu li l-Attus għandu assoċjazzjonijiet ma' sħaħar
u fil-kultura nisranija jintuża bħala simbolu għan-natura mid-dimba tal-bniedem, speċjalment fl-arti. Allura dawk kienu żewġ spjegazzjonijiet tal-qattus u t-torok. U għalhekk dik kienet tifsira etimoloġika, imma jekk irridu nagħtu t-tifsira tal-espressjoni tintuża biex tenfasizza u tesklama nuqqas ta' sabar ta' persuna meta xi ħaġa tmur żmerġ. Fit-tieni parti tal-programm ukoll se nitkellmu dwar kelma li tintrabat sew mal-qtates. Qatt qalulek li għandek wiċċ ta' Gid Mejmun, nittama li le, għax jekk dan huwa l-każ ma tantx ikun għaddewlek kumpliment sabiħ, qed ngħid hekk, għax il-Gid Mejmun huwa assoċjat ma' xitan fil-forma ta' qattusa li tbeżza. U nsibu spiss referenza għaliha fi ħrejjef mis-sirijietna kif ukoll fil-ħrejjef li oriġinaw fl-Italja. Infatti, biex napprezzaw aktar l-etimoloġija ta' Gid Mejmun, irridu nifhmu li ġejja minn gatto mammone, jiġifieri dik il-qattusa kera u kbira isa mostru. Interessanti li l-kelma Gid Mejmun ilha magħna fil-lingwa u fil-fatt ġiet irrekordjata minn De Soldanis fid-dizzjonarju tiegħu fl-1766. Ftit snin wara, fl-1796, ġiet riprodotta bħala Kit Mejmun bil-ke minn Michel Anton Vassalli, il-ktib il-kliem Malti mfisser bil-Latin u bit-Taljan. Ninnotaw ukoll li dan is-sens negattiv li ġġib magħha l-kelma qattus jidher f'xi espressjonijiet li jintużaw fil-sienna. Meta ngħidu li f'attività kien hemm 4 tiqtates kollox, inkunu qed infissru li ma tantx kien hemm nies, jew jekk xi ħadd jaħsel wiċċu qisu qattus, sinjal li jkun ħaslu ta' malajr u mhux sew. Hawl popolari marbut mal-qtates huwa il-qattusa aġġelija, frihomja tagħmel, jiġifieri min jaġġel u jferfer jew jieħu deċiżjoni bl-aġla fil-biċċa l-kbira se jiżbalja. Hawl ieħor li juri n-naħa negattiva tal-qtates huwa il-qattus iħobbi l-għama u l-kelb bix-xaba. Dan irid jurina li l-kelb huwa aktar fidin lejn sidu. U fil-fatt, kull min għandu kelb jew qattus din jinnota żgur. Għax il-qtates huma aktar dipendenti u l-klieb iħobbu aktar il-fsiet u l-kumpanija ta' sidhom. U laqgħet insemmu l-qtates u l-klieb. Żgur smajna bl-espressjoni qishom kelb u qattus għal meta rridu nuru li żewġ persuni moħħhom biex jargumentaw u donhom ikunu mqabdin ma' xulxin. Annimal ieħor li flimkien mal-qattus insibuh f'qawl Malti huwa qattus u ġurdien qatt ma nstabu flimkien. B'mod metaforiku, dal-qawl jurina li nies b'fehma differenti diffiċli jaqblu bejniethom. Tlaqna issa nisimgħu aktar tarif fuq l-etimoloġija ta' Gid Mejmun u fuq ir-rabta tagħha mal-ħrejjef. Nagħtu każ inti tgħidli xi ħaġa u jien ngħidlek ej tappa. Nittama li għadna nifhmux qed ngħidu sewwa, però biex nifhmu l-affarijiet sew supposti li għandna nindunaw li meta dil-kelma oriġinat għax fi żmien konna nafu sewwa l-ħrafa tat-tifla u l-ġgant. Mhux hekk darba kien hemm ġgant ħataf tifla biex meta tismen biżejjed isajjara u jikola sewwa ma satant kien jordna li biex toqgħod isseftirlu u darba kellu għaġġ kbir u niżel fil-bir biex jixrob u meta lesta Alla Katarin itfal il-ħabel ħanitlaw dik għatlu ej tappa u l-ħabel skappa. Sewa u marret tiġrant il-pulizija. Dik hija mela meta ngħidu ej tappa minn hemm ġejja propja għax dari konna nafu ħrafa ta' missirijietna. Jien għalkemm din fuq jistgħu imeruni inħoss li anke meta ngħidu il-kbira du ġej ukoll hija parti minn ħrafa oħra x'hemm ħrafa oħra illi tispiċċek il-kbira du ġej fiċċuha hija ħrafa ta' magri. Mela, fil-Malti għandna l-kelma Gid Mejmun. Issa, il-Malti jurina illi fi żmien aħna konna mitħla mhux biss tal-ħrejjef ta' missirijietna ma anke tal-ħrejjef ta' ħadd ieħor. Illum aħna nafu l-ħrejjef bil-lingwa Ingliża li ritina Disney l-aktar, imma fi żmien konna nafu wkoll il-ħrejjef Taljani. Issa għandna l-kelma Gid Mejmun u min għadu jaf juża, insomma jaf il-Gid Mejmun u xi ħaġa kera. L-iktar tifsira li jagħtuk jgħidu li xi xadina kera għandu u xi ħaġa. Intqalu ħafna tifsiriet li fil-fema tiegħu maħżiena. Jiena nżomm ma' dawk, ġifieri mhux jiena inventajta, illi Gid Mejmun ġejja minn Gatto Mammone u fittxuha fil-Google u Gatto Mammone jitlalkom li huwa karattru komuni ħafna fil-folklor Taljan, speċjalment il-folklor tan-naħa t'isfel tal-Italja u ta' Sqallija. Dana Gatto huwa qattus, sewa huwa qattus ikraħ li jwaħħax li jbeżza tfal, imma tfal imqarbin biss imma joħloq ħafna problemi għal kbar ukoll. Fittxuha Gatto Mammone. Sa Gatto huwa qattus, sewa u Mammone issa intrabtet max-xitan. Għaliex Kristu jidher f'Evanġelu kien qal
ma tistax isservi lill-Alla u lill-Mammon, jew il-Mammone, sewa. Allura jgħidulek ħafna drabi Mammon jissemma ma' x-xitan li weblek bil-flus. Ngħidu aħna kun ħsiebet tkun rape, sewa, u tagħmel kollox għall-flus. Imma huwa xitan, allura Gatto Mammone huwa Attus xitan, sewa ikraħ li jagħmel ħafna ħsara. U aħna konna nafu b'din il-ħrafa Gatto Mammone għamilja Gid Mejmun u nafu li huwa xi ħaġa kera. Sa mhix xadina però imma hija Attus. U fittxuha Gatto Mammone. Issa di mhux l-unika waħda li għandna l-turi li aħna konna mitħla tal-ħrejjef Taljani. Pereżempju, nittama li għadna nużaw il-frażi ngħidu nurik il-qamar fil-bir, pereżempju. Dik hemm tinstema' Maltija, għax kollox Malti nurik il-qamar fil-bir, ma dik biex tagħmel sens biex twieġeb minn fejn ġejja għax ngħidu hekk, għax aħna dik nurik il-qamar fil-bir tfisser issa tara sa nħallsek issa mpattijilek mhux hekk imbambalulek dik hekk tfisser. Imma dik ġejja mit-Taljan La Luna nel Pozzo. Fittxuha wkoll u ssibuha hija ħrafa komuni ħafna tista' tara tmort sqallija u tara restorant jismu La Luna nel Pozzo pereżempju. Il-ħrafa Taljana qiegħda li inti tgħid li xi ħadd il-ara xi ġralu l-qamar miskin waqaf fil-bir. Tiftaħ il-ħerża sewa u dak li kun ikun hemm xi ġaħan, pereżempju jittawal u jara ir-rifless tal-qamar fil-bir. U jgħid il-ħasra dak kif insomma tkun tħadd bih. Minn hemm ġejja il-biċċa inti nista' nifhem jien fi żmien pereżempju xi ġenituri li jkollhom it-tfal tagħhom għamlu xi ħaġa provaw jikbulhom u dhom hija nista' nirjulek il-qamar fil-bir sewa. Imma minn hemm ġejja l-biċċa mela aħna konna nafu b'dil-biċċa il-bnija l-Malti għamilnija nurik il-qamar fil-bir u tajnija tifsira dikka differenti minn tat-Taljani. Jiena nissuspetta li anki meta ngħidu tal-aħħar ibaħħar, din ukoll ma nistgħux nispjegawha, mhux vera li tgħid jgħidu għax fil-purċissjoni l-aħħar wieħed ikun biċ-ċensier, mhux veru ċ-ċensier ikun quddiem is-sagrament u l-ballakin. Jiġifieri nissuspetta li meta ngħidu tal-aħħar ibaħħar ukoll għal xi ħlafa waraja sewa li konna nafuha istaklifniha. Għalhekk importanti li nkun nafu ħrejjef mis-sirijietna għax il-Malti jgħidlek jekk ma tafx ħrejjef pajjiżek, ħrejjef min taf, ħrejjef qaddisek. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajf